Somalu ta' 36 sena minn Birkirkara nata l-ħelsim mill-arrest wara li tressaq il-qorti dwar akkużi ta' atti sesswali mingħajr kunsens fuq mara. Quddiem il-qorti preseduta mill-Maġistrat Gabriella Vella intqal kif apparti dawn l-atti sesswali, is-Somalu eġakola fuq il-mara f'karozza tal-linja li kienet mimlija nies. Il-prosekuzzjoni spjegat kif il-każ seħħ is-sibt li għadda għal ħabta tal-10 ta' bil-lejl fuq il-karozza tal-linja bir-rotta numru 14 li mill-Belt Valletta tieħdu kal San Ġiljan. L-akkużatu jġeb ħati ta' dawn l-akkużi. L-avukat tad-difiża legali talbet sabiex is-Somalu jingħata sentenza sospiża anke għal fatt li wieġeb ħati fi stadju bikri u anke li xikkopera mal-pulizija. Talbet ukoll sabiex huwa jingħata l-ħelsiem mill-arrest sakemm tinqatalu s-sentenza fl-ewwel ta' Wissu. Il-qorti laqgħet din it-talba u ordnat lis-Somalu jiffirma l-assa 3 darbiet kuljum u jagħti garanzija personali ta' 5,000 euro. Raġel li nata l-ħelsim mill-arrest diversi kundizzjonijiet wara li wieġeb li mhux ħati ta' akkużi li jinkludu l-pussess u traffikar ta' droga. Nisħit Rakux Kamar Batt tressaq il-qorti dal-għodu quddiem il-Maġistrat Gabriella Vella. L-Ispettur Clayton Camilleri fisem il-prosekuzzjoni spjega kif kmien il-ħadd fi 3:30 ta' filgħodu fi stabbiliment tad-divertiment f'Inħawi tar-Rabat, il-bouncers fuq il-post raw lill-imputat allegatament ibieħ jew jikkonsma droga. Wara li ġew ikkuntattjati l-pulizija u fittxew lir-raġel fuq il-post, instabulu sustanza f'forma ta' pirmli b'kulur blu u anke sostanza f'forma ta' trapabjat kellu wkoll 450 euro fi flus kontanti. Sussegwentement anke saret fiċċija fir-residenza tiegħu fejn instabet aktar sustanza li hija suspettata droga, flimkien oġġetti fosthom imwieżen li juru li din setet kienet qed tintuża għat-traffikar. L-Ispettur Camilleri qal li l-imputat ammetta li din id-droga kienet tiegħu u anke kopera mal-pulizija. Instabu wkoll 1400 euro fi flus kontanti fil-friġ ta' sottu. Meta l-qorti ġiet biex titratta talba l-ħelsim mill-arrest, il-prosekuzzjoni spjegat li apparti li l-imputat mal-pulizija ammetta li d-droga u l-oġġetti kienu tiegħu, għad hemm ix-xhieda li jridu jiġdu min-naħa tagħha d-difiża sostniet li l-imputat għadu qed jistudja u koopera f'kull stadju tal-investigazzjonijiet mal-pulizija. L-qorti laqgħet talba l-ħelsim mill-arrest b'diversi kundizzjonijiet, fosthom li l-imputat ma jistax isiefer jew jinħeba, li ma jistax ikelleb b'mod dirett jew indirett lix-xhieda tal-prosekuzzjoni, li ma jikkommettix reat ieħor b'mod volontarju, li jrid jirrapporta l-assa ta' Birkirkara kuljum u li jinġabar f'daru mhux aktar tard mill-10:30 ta' filgħaxija. It-talba l-ħelsim mill-arrest ngħatat ukoll fuq depożitu ta' 1,000 euro u garanzija personali ta' 9,000 euro. L-imputat ġie assistit minn Dr. Noel Bianco. Xonvic Felice ta' 32 sena minħal qormi wieġeb ħati li uża violenza fuq nantu u anke wettaq ħsara fuq proprjetà tagħha. U tressaq il-qort 2 wara nofsinhar kif ġie spjegat li l-imputat għandu problema ta' rabja u anke kellu problemi relatati ma' vizzju ta' droga. Fil-fatt intqal kif l-imputat weġġa lil nantu wara li talaba flus droga. Wara li l-imputat ikkonferma l-ammissjoni tiegħu, il-kawża ġiet differita sabiex tingħata sentenza aktar il qudiem. Sa dan it-tant l-imputat baqa' jinżamm arrestat u ġew imposti fuq u diversi kundizzjonijiet fosthom li għamilx kuntatt ma' nantu anke mill-ħabs. Libjan ta' 29 sena residenti Żebbuċa Għawdex baqa' jinżamm arrestat wara li tressaq il-qorti ta' Għawdex akkużat b'serq. Fil-qorti preseduta mill-Maġistrat Brigitte Sultana huwa ġie akkużat li nhar 19 ta' Ġunju mill-bajja tar-Ramla l-Ħamra kif ukoll minn żewġ stabbilimenti fi triq il-port Marsal Forn seraq żewġ mobiles, flus kontanti, dokumenti, basktijiet u diversi oġġetti oħra. Huwa ġie akkużat ukoll li kiser il-kondizzjonijiet tal-libertà provviżorja imposti fuqhom il-qorti u li rrenda ruħu reċediv. L-akkużat wieġeb li mhux ħati għall-akkużi miġuba fil-konfront tiegħu u nata l-ħelsiem mill-arrest taħt diversi kundizzjonijiet, però huwa ma ħallasx id-depożitu tal-libertà provviżorja u għalhekk inżamm arrestat.